L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġeremija. Dan jgħid il-mulej: Gwaj għar-raja li jeqirdu u jxerdu l-merħla tal-mera tiegħi. Oraklu tal-mulej. Għalhekk dan jgħid il-mulej Alla ta' Iżrael lir-raja li jiraw il-poplu tiegħi: Intom xerrittu n-naċ tiegħi, gerrixtuhom u ma ħadtux aktar ħsiebhom. Arawni, se naħseb fikom jien minħabba l-ħażen ta' għemilkom. Oraklu tal-mulej. U jiena niġbor il-fdal tan-naċ tiegħi mill-artijiet kollha li xerritthom fihom u nreġġaħħom lura lejn il-mera tagħhom u jnislu u joktru. U nqiegħed fuqhom raja li jirawhom u ma jitbeżżawx aktar u ma jitwaħxux u ħadd minnhom ma jonqos. Oraklu tal-mulej. Araw qatt jasal żmien, oraklu tal-mulej, meta nqajjem lil David rimja ġusta li jsaltan ta' sultan u jmexxi bil-għaqal u jagħmel is-sewwa l-ħaq fil-pajjiż. Fi żmienu Ġuda jkun salf u Iżrael jammar fi żgur. U dan hu l-isem li jsejħulu il-mulej is-sewwa tagħna. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqedni. Dejn l-ilma fejn nistrieħ jeħodni. Hemm u jrejjaqni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqari jekk nimxi f'wiet mudlam ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-għasluġ tiegħek huma jwensuni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Inti tħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi. Biż-żejt tidlek li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu t-tieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawla Apostolu l-Efesin. Ħuti, immissa fi Kristu Ġesu, intom li darba kontu l-bogħod, issa tqarribtu bis-saħħa tad-demm ta' Kristu. Kristu hu s-sliem tagħna u li minna t-tnejn għamel poplu wieħed billi ġarraf il-ħajt li kien jifridna il-mibeda ta' bejnietna u ħassar bis-sagrifiċċju ta' ġismu il-liġi bil-kmandamenti u l-preċetti tagħha. Mit-tnejn ried bekk joħloq fih innifsu bniedem wieħed, il-bniedem il-ġdid, billi jagħmilhom paċi t-tnejn bejniethom u jħabbibhom it-tnejn ma' Alla f'ġisem wieħed permezz tas-salib li bih qeret il-mibeda ta' bejniethom. Imbagħad ġie jħabbar is-sliem, sliem lilkom li kontu fil-bogħod u sliem lil dawk li kienu fil-qrib. Permezz tiegħu it-tnejn li aħna għandna bi-spirtu wieħed id-dħul għalant il-Missier. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Dak iż-żmien l-apostli reġgħu ġew ħdejn Ġesu u qalulu kull ma kienu għamlu u għalmu. U qalilhom: Ejjew miegħi intom biss weħidkom f'xi post imwarrab u strieħu ftit. Għax tassew kien hemm ħafna nies ġejjin u sejrin u anqas żmien biex jieklu ma kienu jħallulhom. Marru mela bid-dgħajsa weħidhom lejn post imwarrab.
Imma n-nies rawhom sejrin. Kienu ħafna dawk li jarfuhom u telqu jiġru lem bil-mixi nies mill-bliet kollha u waslu qabilhom. X'inniżel l-art mid-dajsa? Rakottra kbira ta' nies u tħassarhom għax kienu qishom naġbla ma għandhom raj u qabad jallimhom ħafna ħwejjeġ. Il-kelma tal-Mulej.